Malta mmarkat mument storiku għall-ġustizzja Ewropea bl-iffirmar tal-protokoll tal-Belt Valletta matul il-Konferenza tal-Ministri għall-Ġustizzja tal-Kunsill tal-Ewropa li saret il-ġimgħa f'dar il-Mediterran għall-konferenzi. Il-konferenza tal-livell għoli bħala parti mill-Presidenza Maltija tal-Kumitat tal-Ministri tal-Kunsill tal-Ewropa laqqat flimkien ministri u uffiċjali għoljin mill-Istati membri kollha biex flimkien iħarsu lejn futur aktar kooperattiv, teknoloġiku u effiċjenti fil-qasam tal-ġustizzja kriminali. Il-protokoll tal-Belt Valletta u estensjoni tal-Konvenzjoni Ewropea tal-1959 dwar l-assistenza reċiproka f'materji kriminali u għandu lan li jaġġorna dan il-qafas legali biex jirrifletti ir-realtajiet tal-lum. Dan il-protokoll il-ġdid jirrispondi għal bżonnijiet urġenti u bidliet teknoloġiċi kbar u żieda fil-kriminalità organizzata transnazzjonali. F'dan il-kuntest, l-iffirmar tal-ftehim mhux biss jirrappreżenta pass simboliku iżda wkoll azzjoni konkreta lejn sistema ġudizzjarja aktar effettiva fuq livell Ewropew. Wieħed mill-elementi ċentrali tal-protokoll u l-introduzzjoni ta' għodod ġodda għal komunikazzjoni bejn l-istati. B'mod partikolari, il-ftehim jippromuovi l-użu ta' mezzi diġitali bħal komunikazzjoni elettronika u l-video conferencing bħala strumenti regolari għall-loti ta' assistenza legali. Minn barra hekk, il-protokoll jagħmel spazju għall-użu ta' għodod ta' sorveljanza teknika bħal GPS trackers, pass importanti lejn ġlieda aktar effettiva kontra reati li spiss iseħħu fuq il-frontieri. Wara ċ-ċerimonja tal-iffirmar, il-Ministru Malti għall-Ġustizzja u Riforma tas-Settur tal-Kostituzzjoni, Dr. Jonathan Nattard, saħaq fuq il-ħtieġa li l-ġustizzja tinbidel mal-ħin u tadatta għal bżonnijiet tal-lum. U enfasizza l-impenn ta' Malta li tkompli tkun fuq ta' quddiem fil-promozzjoni ta' sistema ġudizzjarja li kemm effettiva kif ukoll rispettata fuq livell internazzjonali. Huwa ta' sodisfazzjoni ħanibqgħu assoċjati ma' dan l-iżvilupp importanti ħafna fil-qasam ta' kooperazzjoni internazzjonali kriminali ħabba l-fatt li dawn l-iżviluppi huma kruċjali biex nassiguraw li l-Istati membri jkomplu jiġġieldu b'mod effettiv il-kriminalità organizzata, partikolarment f'kuntest li l-kriminalità qed tkompli tiġi iktar komplessa, tkompli aktar tuża d-dinja diġitali u għal daqstan dawn l-iżviluppi se jwasslu biex nkunu ppożizzjonati aħjar bħala pajjiżi biex nikkoperaw ma' xulxin dak li għandu x'jaqsam ma' investigazzjoni. Ma' dan id-diskors innaqdu wkoll il-messaġġi ta' Bjorn Bersch, id-Deputat Segretarju Ġenerali tal-Kunsill tal-Ewropa, u ta' Diodros Rospollos, President tal-Assembleja Parlamentari tal-istess Kunsill, li enfasizzaw l-importanza li tissaħħa l-kooperazzjoni ġudizzjarja u affermaw mill-ġdid l-impenn tal-Kunsill tal-Ewropa li jiddefendi l-ġustizzja, id-drittijiet tal-bniedem u s-salta tad-dritt madwar il-kontinent.